Is-sitwazzjoni tal-COVID-19 servit biex pajjiżna jinduna kemm huwa imprezzabbli s-servizz li jagħtu in-nanniet biex iżommu s-soċjetà tagħna taħdem. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqgħa fuq pjattaforma diġitali mal-anzjani u persuni b'abiltajiet differenti. Adrian Delija qal li lan ta' dawn il-laqgħat li qed imexxi huwa li l-Partit Nazzjonalista jifhem aħjar l-isfidi li qed jgħaddu minnhom diversi persuni fosthom l-anzjani u nies b'abiltajiet differenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq il-bżonn li issa inħarsu l-qudiem u tiġi mfassa strateġija għal wara l-COVID fejn irid ikun hemm kontribut minn kulħadd sabiex tinħoloq normalità ġdida. Dawk preżenti għal din il-laqgħa virtwali tkellmu fuq diversi sfidi li jinsabu għaddejjin minnhom f'dan il-perjodu, fosthom li din kienet esperjenza ta' tbatija għal kulħadd, inkluż għal ħaddiema li jaħdmu fid-djar tal-anzjani u l-anzjani nfushom li kienu l-bogħod mill-familjari tagħhom. Ħaddiema li jaħdmu mal-anzjani saħħu fuq il-bżonn li għandu jkun hemm prattiċi etiċi fejn jidħlu sitwazzjonijiet delikati. Ħaġa pożittiva li ħarġet minn din il-kriżi li qed ngħixu fiha hija li matul din il-pandemija żdiedet l-għaqda fil-familja. Sfortunatament f'pajjiżna għandna sitwazzjoni fejn hawn nanniet li ilhom snin twal ma jaraw li nepotijiet tagħhom. Għalhekk qed ikun propost li jsir tibdil fil-liġi fejn in-nanniet ikunu jistgħu jagħmlu rikors fil-qorti sabiex jaraw li nepotijiet tagħhom. Dan għaliex in-nepotijiet għandhom id-dritt li jkunu man-nanniet kollha. Tħassib ieħor kien dwar iż-żmien diffiċli għaddejn minnu il-ġenituri li għandhom tfal b'abiltajiet differenti. Sitwazzjoni li ħolqot problemi psikoloġiċi kif ukoll fiżiċi e kif irdu jadattaw għal normalità ġdida. Huma appellaw lill-Gvern biex dawn in-nies ma jitwarbux filwaqt li jittieħdu proċeduri li jkunu siguri għal persuni b'diżabilità. Dan sabiex id-deċiżjonijiet li jittieħdu jkunu fl-aħjar interess għalihom. Proposta oħra li kienet diskussa kienet li l-anzjani għandhom ikunu mejjuna billi jitraħsilhom il-kont tad-dawl l-ilma, proposta li qed tiġi mbuttata mill-Partit Nazzjonalista. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus kif ukoll id-deputati Marija De Gwara u Ivan Bartolo.